Bilan li jitnaqqas ir-riskju ta' inċidenti f'żona fejn jiltaqgħu numru ta' toroq differenti, Infrastruttura Malta bdiet proġett ta' €1,000,000 fi Vjal il-Lejber fin-Naxxar. Dan il-proġett se jara l-bini ta' roundabout biex ittejjeb il-konnessjoni bejn Vjal il-Lejber minn u lejn in-Naxxar, it-triq li tagħti għal Santa Margherita fil-Mosta u l-inħawi residenzjali tan-Naxxar. Permezz ta' din il-junction ġdida se jonqos ir-riskju ta' inċidenti bejn dawk li jkunu ħerġin u deħlin f'dawn it-toroq residenzjali u arterjali. Fl-istess ħin, Infrastruttura Malta se taħdem ukoll fuq il-bini ta' 3 zebra crossings, passaġġi u bankini ġodda għal-mixi, sistema ġdida ta' dwal u anki passaġġ b'siġar ġodda. Waqt li jkunu għaddejjin ix-xogħlijiet, se tinbidel u tissaħħaħ ukoll l-infrastruttura tas-servizzi tal-elettriku u telekomunikazzjoni li jgħaddu minn dawn l-inħawi biex issa ħafna mill-wires li bħalissa għaddejjin fuq l-arbli se jitneħħew u jsiru taħt l-art. Taħt ir-roundabout il-ġdida se jitħaffer ukoll ġibjun għall-ilma tax-xita. L-Aġenzija qalet li l-ġimgħa it-triq li tagħti minn Naxxar għal Santa Margherita fil-Mosta se tingħalaq għat-traffiku u terġa' tinfetaħ hekk kif jitlestew ix-xogħlijiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.